Irridu ġustizzja b'saħħitha, effiċjenti u fil-ħin. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela waqt li tnejn filgħaxija indirizza l-Parlament waqt l-istadju tat-tieni qari fl-emenda leġislattiva fil-Kodiċi Kriminali biex inqata' lok ta' abbuż fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja inkluż il-proċessi ġudizzjarji. F'indirizz tiegħu il-Prim Ministru poġġa f'kuntest il-bżonn ta' din l-emenda u spjega l-effett primarju ta' din l-emenda wara li f'numru ta' stanzi f'kawżi kriminali tidher ċara strateġija partikolari fejn akkużati li jibdew joqorbu 30 xahar biex jinħelsu wara li ma jkunx beda smigħ tal-kawża jew ġuri iwettqu manuvri biex dawn jiġu posposti u bekk jingħataw il-ħelsi mill-arrest. Dr. Abela qal li f'każ li smigħ ta' kawża ma jseħħx minħabba effetti ta' ħsara ta' xi akkużat fuq innifsu jew xi azzjoni li ssir mill-akkużat b'din l-emenda dak it-terminu jiġi sospiż. Jekk wieħed jasar dak il-lejla se nkunu qegħdin niddibattu, din l-emenda tgħid illi meta akkużat li ma jkunx ingħata naturalment sa dakinhar il-ħelsien mill-arrest jagħmel ħsara fuq innifsu u x'inhu l-mod li bih jagħmel il-ħsara lilu innifsu jew jagħmel azzjoni biex jipposponi dan il-ġuri, allura t-terminu ta' 30 xahar jiġi sospiż. Il-Prim Ministru qal li din l-emenda hija waħda minn diversi inizjattivi tal-Gvern favur ġustizzja aktar b'saħħitha, iktar effiċjenti u fil-ħin favur iċ-ċittadin Malti fil-ħajja ta' kuljum. Dawn l-inizjattivi jinkludu r-riforma fil-mod ta' kif isiru l-kumpilazzjonijiet. Nifhem li mhijiex riforma faċli għandek min huwa kuntent għal diversi raġunijiet bl-status quo, għandek min illi id-dewmien huwa avvantaġġ tiegħu, aħna ma rridux li jkollna dewmien illi mhuwiex xieraq. L-aktar partikolarment fejn jidħlu il-vittmi tar-rejat. Dr. Abela semma wkoll is-sejħa miftuħa li hemm bħalissa għal 4 ġudikanti oħrajn f'dak li hu sinjal ċar ieħor mill-Gvern li lest jagħti aktar riżorsi biex tiżdied l-effiċjenza tal-qrati b'deċiżjonijiet fuqhom. Illum, as we speak, għandna l-ogħla numru ta' ġudikanti li qatt kien hemm iservu fil-Bank tal-Ġudikatura. Għall-ewwel darba fl-istorja moderna ta' pajjiżna, Sur President, il-membri tal-Ġudikatura wara riformi li għamilna f'dal aħħar xhur jinħatru b'mod kompletament indipendenti u distakkat mill-Gvern. Hawn il-Prim Ministru rikonoxxa il-maġġoranza assoluta ta' ġudikanti ħabbrika b'kuxjenza u sostna li hija ħasra li hemm ftit ġudikanti li toddhom fuq id waħda li bin-nuqqas ta' impenn tagħhom jixħtu lura l-ħidma tal-kollegi tagħhom. Dwar dan il-Prim Ministru sostna li ma huwa kuntent xejn. Dr. Abela madankollu tenna li l-Gvern mhux se jaqaf hawn. Rridu aħna nibqgħu dejjem nirriformaw f'dan is-settur sabiex jibqa' verament dejjem ikollna sistema li tkun waħda effiċjenti anke mill-lat amministrattiv, sistema li tkun ibbażata madwar il-prinċipju tal-kontabilità biex verament imbagħad ikollna aħna ċittadini li kull darba li jkollhom għax jimissu mal-qrati tagħna dejjem jemmnu li l-ġustizzja qiegħda taħdem għalihom ukoll. Dr. Abela tkellem mill-ġdid dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-każ ta' qtil ta' Defni Karwana Galizja u fakkar li llum hemm 3 persuni li ġew misjuba ħatja u weħlu pieni ta' priġunerija għal dan l-omiċidju. Irrimarka wkoll id-deċiżjonijiet importanti li ħal-Gvern fl-aħħar sentejn fosthom loti ta' proklama li waslet biex għenet l-investigaturi fil-ħidma tagħhom f'dan il-każ. Ħidma li waslet ukoll biex illum hemm persuni li qed jistennew li jinbeda ġuri li jinkludu l-allegat mandant. Intant f'din id-diskussjoni parlamentari intervjenew ukoll il-Ministri Jonathan Attard u Byron Camilleri. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard semma wkoll kif fl-aħħar sentejn dan il-Gvern ressaq l-akbar ammont ta' liġijiet li jolqtu l-governanza tajba. U għasostna wkoll li din l-emenda fil-liġi hija komponenti ewlieni tal-istrateġija tal-Gvern biex jitrasforma s-sistema tal-ġustizzja kriminali bilan li din tkun aktar effiċjenti, effettiva u aċċessibbli. Minnaħat jew il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li din l-emenda fil-liġi ta' tiserħan il-moħħ lin-nies li l-liġi qedem biex tipproteġihom. Temm jgħid li Gvern Laburista nata l-fiduċja għax huwa Gvern riformista u b'din ir-riforma jkompli jiġi konfermat dan il-prinċipju tant importanti fil-ħidma tal-Gvern.